Qed toqrob lejn tmiema l-konsultazzjoni pubblika dwar 3 parks nazzjonali, inkluż il-White Rocks. Rappreżentanti tal-Kunsill tat-Tfal iltaqgħu mal-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Miriam Dalli u l-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca bl-idejat tagħhom dwar dan il-proġett. Il-Ministru Miriam Dalli qalet li fl-aħħar 3 xhur iltaqet ma' diversi stakeholders differenti li resqu idejat u opinjonijiet differenti ta' kif jixtiequ jaraw dawn it-3 parks nazzjonali. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni għal-ġid tas-Soċjetà Marie-Louise Colero Preca qalet li huwa ta' sodisfazzjon li din l-inizjattiva ta' vuċi li tfal fil-ħolqien tal-ispazji pubbliċi mħabbra mill-Gvern. Huwa verament ta' sodisfazzjon li tara il-politiċi llum li iva qed jagħtu widen għal dak li għandhom it-tfal. U xemm miżbaħ minn Ministru propju tal-Ambjent li t-tfal ħin kollu jitkellmu fuq ambjent li tilqaħħom propju f'dan l-ispazju u għatta l-ħin magħhom biex tismaħħom dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom. Waqt din l-attività tfal kellhom iċ-ċans jiddiskutu kif jixtiequ jaraw is-sit tal-White Rocks jinbidel. Waqt din l-attività Project Green tellet ukoll diversi attivitajiet li varjaw minn attivitajiet sportivi u edukattivi kif ukoll workshops.